Ħal Lija, raħal żgħir li matul din il-ġimgħa kien imżejjen kollu barmal mill-isbaħ kemm fil-Knisja u anke fit-toroq tal-madwar, u dan kollu għal fatt li din il-lokalità iċċelebrat il-festa ta' Kristu Salvatur. Ħal Lija tibqa' magħrufa b'mod speċjali għan-nar u l-vara mill-isbaħ tat-trasfigurazzjoni tal-mulej fuq it-Tabor. Din is-sena l-Ħal Lija is-sena speċjali għal kif il-Knisja parrokjali qed tfakkar l-425 sena mit-twaqqif tal-parroċċa. Dan fil-waqt li 100 sena wara saret għejjid tal-ewwel ġebla. F'dawn l-aħħar snin il-Kappillan Dun Ġew Ċilja ħadem ma' diversi persuni għal restawr estensiv. Fil-fatt tul dawn l-4 snin li għaddew l-induratura kollha tal-Knisja ġiet restawrata. Uħud minnha setet tiġi restawrata, iżda parti minnha kellha tiġi ndurata minn ġdid. L-istess restaw sar fuq il-pitturi li jinsabu ġewwa l-Knisja, mod speċjali l-kwadri kollha li jinsabu fuq l-artal. Il-qofol tal-festa f'Ħal Lija intlaħaq f'dawn il-jumejn. It-tnejn filgħaxija kien preżentat spettaklu pirotekniku mill-għaqda tan-nar San Mikiel, imbagħad it-tlieta filgħaxija nhar il-festa ħarġet il-purċissjoni bil-vara tas-Salvatur. Intant din il-ġimgħa tbidu għal diversi festi oħra madwar il-Gżejjer Maltin. Is-Sibt tax-Xita ta' Wissur ġirbin se jkunu qed jiċċelebraw festa oħra, dik tal-Levita u l-Martri San Lawrenz. L-għada l-ħadd il-Ħamrun se tkun qed tilqa' ammont kbir ta' nies bħal kull sena għall-festa ta' San Gejtanu. Fi Gżira ta' Għawdex fl-istess ġurnata f'San Lawrenz se jkunu qed jiċċelebraw il-qaddis tagħhom biex imbagħad ikun jonqos biss ftit ġranet tal-festi ta' Marija Assunta, iċċelebrata bi kbir f'diversi lokalitajiet il-ġimgħa d-dieħla.